Il-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' mal-Union għall-Infermiera u l-Qwiebel MUMN fejn fost l-oħrajn ġew diskussi l-proposti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista dwar il-qasam tas-saħħa. Fil-laqgħa il-Prim Ministru Robert Abela ringrazzja lil ħaddiema kollha tas-saħħa għax-xogħol siewi li jwettqu ta' kuljum b'mod partikolari għall-ħidma tagħhom waqt il-pandemija. Il-mexxej Laburista semma wkoll l-impenn li jekk jingħata fiduċja Gvern Laburista ġdid se jibqa' jinvesti bi sħiħ fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Ma naqas li jsemmi proposti kruċjali fosthom dawk fuq il-kura preventiva, il-kura primarja, l-investiment fl-isptarijiet f'Malta u f'Għawdex, il-kura tas-saħħa mentali, l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-mediċini b'xejn, il-kura paljattiva, is-saħħa sesswali, emerġenzi fil-futur, trattament kontra l-kanċer u dawk dwar id-drittijiet u d-dinjità tal-pazjenti. Il-President tal-MUMN Paul Paċ fil-kummenti tiegħu għal kif dawn il-proposti li l-Partit Laburista jteressa quddiem l-elettorat Malti u Awċi huma kollha tajba u meħtieġa. Hawnhekk huwa semma nuqqas ta' infermiera fil-pajjiż anke għal fatt li wħud qed jiddeċiedu li jibdew mal-ewwel il-kors tal-mediċina. Fil-fatt mit-80 infermier li gradwaw l-aħħar 30 minnhom bdew jistudjaw għal tobba. Flimkien mal-Prim Ministru għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-Deputat Prim Ministru, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern u l-kandidati Laburisti Joe Etienne Abela u Melkin Paul Gallia.